Il-gvern qed jipprova jaħsel idejh mir-responsabbiltà u l-kontabilità meta xi settur ma jkunx miexi kif suppost u għalhekk meta wieħed jgħid tort tan-nazzjonalisti xorta waħda li l-Gvern Laburista jibqa' responsabbli għaliex hu qiegħed fil-poter. Hekk iddikjara Desmond Marmara, ex-kunsillier tal-Labor permezz ta' blog post ippubblikat fuq News Portal ta' Newsbook. L-attivist laburista ddeskriva s-sitwazzjoni fil-qasam tal-kostruzzjoni u l-qirda tal-ambjent ta' madwarna bħala kollaż totali li l-gvern qed jirrifjuta li jindirizza biskuża li dan huwa tort tan-nazzjonalisti fil-waqt li jinsa li ilu 10 snin fit-tmexxija. Barra minn hekk għandna wkoll gvern li ma jgħid xejn fuq il-permessi li jinħarġu għal ħafna binijiet b'aktar sulari mill-binijiet eżistenti l-oħra fl-istess żona. Kiet ukoll dwar binijiet illegali li qed jiġu żviluppati f'kull rokna tal-pajjiż. Problemi oħra li tkellem dwarhom żammit Marmara huma l-kwistjoni dwar il-pensjonanti li twildu qabel l-1962 kif ukoll il-provvista tal-elettriku diskritta minnu bħala diżastru totali. Bl-attivist laburista jgħid li din hija kwistjoni oħra fejn il-gvern ta' Robert Abela prova jitfal fil-passat, partikolarment fil-cables ta' żmien amministrazzjoni nazzjonalista. U saħaq li hemm bżonn nifhmu li l-gvern ġdid jiġi eled biex jirranġa fejn ikunu żbaljaw ta' qablu u għalhekk huwa banali u inutli li tipprova semmi każijiet tal-imoddi. Żammit Marmara żied jgħid li huwa inutli ħafna paroli fil-vojt fuq spazji ħodor u kemm il-gvern jagħti priorità lill-ambjent jekk jibqgħu joħorġu permessi ta' bini li huma ta' dannu għal patrimonju storiku, kulturali u reliġjuż tagħna. Dan fil-waqt li wassal appell qawwi għal aktar infurzar.